Il-Ministru Carmelo Abela bagħat ittra lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex jitlob lill-Awditur Ġenerali jinvestiga l-loti ta' kuntratt għal xogħlijiet fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin fit-taqsima forensika u fil-Jors għal sistema tal-informatika ġdida u kamera CCTV. Dan fid-dawl ta' allegazzjonijiet li saru fil-Parlament mill-Oppożizzjoni li l-Ministeru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali ma mexiex mal-proċeduri tal-Gvern meta ngħata l-kuntratt b'direct order. Allegazzjonijiet li l-Ministru ċaħat u sejħilhom gideb. Sa mill-ewwel allegazzjoni, il-Ministru kien qal li m'għandu l-ebda problema bl-Oppożizzjoni tieħu l-każ quddiem l-Awditur Ġenerali, iżda sal-lum ma ttieħdu l-ebda passi. Għaldaqstant, il-Ministru Carmelo Abela qed jitlob lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex jekk ikun hemm qbil bejn 3 membri li l-investigazzjoni għandha ssir, jieħdu l-ittra tiegħu quddiem l-Awditur Ġenerali biex jinvestiga kif saru l-affarijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru spjega li kien fl-interess tas-sigurtà fil-faċilitajiet korrettivi li ttieħdet id-deċiżjoni sabiex wara snin twal ta' telqa' u traskuraġni tiddaħħal sistema ġdida tal-informatika b'kameras tas-CCTV għal aktar sigurtà.